Il-Kungress tal-Partit Laburista bit-tema Malta aqwa ikteb il-kapitlu li jmiss li seħħ fl-aħħar ra is-sem ta' kulħadd li permezz tiegħu ġew ifformulati il-prinċipji tal-manifest elettorali. Xhieda ta' dan kienu it-tlet ambaxxaturi ta' dan il-Kungress li qasmu il-viżjoni tagħhom fl-eluq li sar nhar il-ġimgħa filgħaxija. L-ewwel ambaxxatriċi kienet Sara Xkembri, żagħżugħa Awċija li sostniet li tixtieq tara pajjiż fejn iż-żgħażagħ ikollhom futur ċar. Malta illi tisma' illi tifhem, Malta illi tagħmel il-ħajja ta' kuljum aktar sempliċi u ġusta. Malta illi tħallina noħolmu u tagħtina l-ċans nagħmlu dak il-ħolm realtà. It-tieni ambaxxatur, Wayne Dimekli, delegat tal-Partit Laburista, tenna li Malta aqwa tfisser li tħaddan lil kulħadd. Pajjiż li ħares lejn il-futur, konfidenza, imma illi ma tħalli lil ħadd lura. Għax il-progress veru huwa dak illi iħossu kulħadd. It-tielet ambaxxatriċi Lian Bartolo li hija psikologa u esperta tal-fitness hija saħqet li tkabbir ekonomiku għandu ikun marbut direttament mal-kwalità tal-ħajja. Pajjiż li jkompli jagħti spazji miftuħa lill-familji biex ikunu kemm sani kemm fiżikament kif ukoll mentalment. Importanti li dawn jaħdmu flimkien. Jiena nixtieq ekonomija li tikber mhux biss però li tħalli lilna u lil-uliedna nikbru magħha. Dan il-Kungress inalaq diskors mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela fejn saq li issa iż-żmien li nkiteb il-kapitlu li jmiss għal poplu Malti u Awċi. Ħbib tiegħi jien m'iniex kaptan tal-bnazzi, tal-kaptan mhuwiex se jdawwar ir-rotta, anzi aktar ser nirsisti. Qed iwadukom Malta aqwa u Malta aqwa se nagħtukom. Magħna tafu fej qegħdin u aktar minn hekk magħna tafu fej sejrin.